Malta kienet qed tistrieħ fuq il-ħsieb li s-sistemi li għandna jaħdmu u jikkumplementaw sew lil xulxin biex ikollna provvista ċerta u ta' min jorbot fuqha tal-elettriku. Ir-realtà hi li l-interconnector saret lu ħsara u li din tista' terġa' sseħħ fil-ġejjieni u li l-infrastruttura tagħna teħtieġ aktar investiment, l-aktar biex tkun żgurata provvista stabbli. Dan qalu Paul Abela, l-President tal-Malta Chamber of SMEs fil-GRTU. Flaqa urġenti li talbet l-istess Kamra biex tiddiskuti l-ħsara li saret lin-negozji żgħar bil-qtuħ tal-provvista tad-dawl fil-jiem ta' qabel il-miliet, jiem li l-Kamra deskriviet bħala l-aktar importanti għan-negozju. Fil-waqt li Lena Malta qalet li kienet qed tagħmel dak kollu possibbli biex jiġu evitati inċidenti oħra simili ta' aktar qtuħ fil-provvista fil-jiem li ġejjin, iċ-Chamber of SMEs għamlet diversi proposti fosthom li jsir investiment f'sistemi ġodda ta' ħażna kif ukoll konnettività addizzjonali mal-grid Ewropew. Lena Malta qalet li qed tħares anke lejn possibiltajiet ta' dan it-tip. Il-GRTU saħqet fuq il-ħtieġa ta' provvista ċerta li tkun tista' tagħti s-serħan tal-moħħ, kif ukoll li tnaqqas id-dipendenza fuq il-provvista li ġejja mill-interconnector. Is-sitwazzjoni preżenti tefatna lura aktar minn 5 snin f'dik li hi aspettattiva dwar il-provvista tal-elettriku qal iċ-Chamber of SMEs. Sa dan it-tant il-Kamra qalet li n-negozji għandhom jagħmlu l-arranġamenti tagħhom biex ikollhom provvista indipendenti tal-elettriku u biex jiżguraw ruhom minn kontinwità fin-negozju tagħhom sakemm tiġi msewwija l-ħsara lill-interconnector. Qalet ukoll li n-negozji għandhom jieħdu prekawzjonijiet li jixalu l-apparat tagħhom ftit ftit wara li terġa' lura l-provvista tad-dawl biex jevitaw ħsarat lis-sistema tal-elettriku tagħhom.